Garaxxijiet, kmamar għad-divertiment, guvi tal-asafar, karozzi bla pjanċi u dajes. Dawn huma biss ftit minn dak li nstab fil-Fort Istoriku ta' Benajsa, wieħed mill-aktar siti storiċi importanti f'Birzebbuġa u li għal snin twal kienet jiġi okkupat illegalment. Dan wara li l-awtorità tal-artijiet ħadet azzjoni u bdiet xogħlijiet biex Forti Benajsa terġa' tingħata lura lill-poplu. L-awtorità tal-artijiet fil-fatt bdiet taħdem biex tirrestawra il-kontroll tal-forti wara li l-Prim Awla tal-Qorti Ċivili wkoll ċaħdet it-talba ta' 4 persuni fl-aħħar ġimgħat biex ma jiġux żgumbrati mis-sit. Kru ta' One News it-tlieta sebaħ fil-forti fejn seta' jsegwu l-azzjonijiet tal-awtorità waqt li seta' wkoll jara l-istat diżastruż li s-sit storiku kien spiċċa fih. Dwar dan tkellimna wkoll ma' Martin Bajjada, Chief Officer fl-Awtorità tal-Artijiet. Il-Forti Benajsa ovvjament hija parti mill-wirt artna illi kienet tintuża għat-trobbija tal-annimali u dal-aħħar iddeċidejna fuq pariri li l-fortizza tarġa' tingħata lura lill-awtorità biex bekk hemm proġett irid isir. Iżda dan il-proġett li minnu jgawdi il-poplu kollu ma setax jibda minħabba li kien hemm persuni li kienu saħansitra qed jgħixu fih. Dan hekk kif irriżultaw ukoll li l-partijiet tal-forti kienu qed jinkrew lill-individwi għal skopijiet kummerċjali. Illum il-ġurnata it-trobbija tal-annimali ġol fortizza ilu li spiċċa ħafna, allura l-iskop li innatat ma baqax jintuża u ovvjament il-fortizza sar il-ħsieb tagħha biex tiġi żviluppata biex il-pubbliku ikun jista' jgawdiha. Il-Chief Officer fl-Awtorità tal-Artijiet spjega li saru diversi ispezzjonijiet flimkien ma' diversi entitajiet differenti inklużi il-Pulizija u qalilna dwar dak li nstab. Sibna garaxxijiet li jintużaw bħala jisom panel beaters, kienu kmamar qed jintużaw għal skopijiet li m'għandhomx jaqsmu xejn mal-kri oriġinali biex jiġu hawnhekk, jgħodu jitkellmu, irabbu l-asafar, sibna wkoll ħafna kaċċaturi. Ovvjament illum il-ġurnata spiċċa kollox. Minħabba dan kollu, l-awtorità ħadet azzjoni immedjata. Inbidlu s-serraturi, sar inventarju u ttieħdu passi fuq il-vetturi u d-dajes li ma kellhomx dokumentazzjoni. L-affarijiet li kien hawnhekk li ma kinux, pereżempju karozzi bla pjanċa, Trasport Malta ħadet passi u tneħħew. Pereżempju il-bini li għandu jaqgħu ma jaqax, il-ġebel li għandu jinżamm. Dak li huwa aktar serju u l-fatt li l-forti ġarrab sarat li jistgħu jkunu permanenti. Ħafna mill-ġebel oriġinali tneħħa u spiċċa intuża biex jibnew strutturi mhux awtorizzati fil-forti stess. Saru ħafna xogħlijiet addizzjonali li mhumiex parti mill-fortizza oriġinali u il-problema li kien hawn wara li ħadna l-pariri mant superintendenza u ħafna entitajiet oħra u ġibna l-permessi biex stajna kif qed taraw illum beda xogħol ta' twaqqih, il-ġebel kellu jintażen għaliex inteżel ġebel inqala ġebel mill-fortizza u ntuża biex nbnew kmamar illegali. Billi dan is-sit u skedat fi grad wieħed, l-ogħla livell ta' protezzjoni għal bini f'pajjiżna, il-ħidma trid issir b'aktar sensittività u rispett lejn l-istorja. Bħalissa fil-fatt għaddejjin studji dettaljati biex il-forti jiġi restawrat u bekk ikun jista' jinfetaħ biex iservi bħala spazju għall komunità għal skop kulturali, edukattiv jew rikreattiv.